Għexieren ta' tfal u adulti kemm Maltin u barranin li għaddew minn xi trauma bħala abbuż jew vjolenza domestika inkella jsofru minn xi diżabilità sabu rifuġju fir-razzett Dreams of Horses fil-wied tal-Ejjun fix-Xara. Kollox beda minn dak li llum jismu Let's Go Blue, żiemel li fl-1994 kien fuq bastiment li daħal għat-tiswija f'Malta. Abbord minn barra dan iż-żiemel ħafna oħrajn li bħalu kienu sejrin mit-Tunezija għal qatla fi Franza. Iżda meta beda għaddej iż-żmien, is-sit ta' żwiemel ma rridx iħallas iżjed għall-ikel u l-kura tagħhom u ħareġ appell għal Maltin li xtaqgħu jixtruhom. Let's Go Blue sab xortieħ Victor Muscat. Minn dakinhar Let's Go Blue beda jirkupra. Victor Muscat, ġej minn familja ta' ġerrejja ta' żwiemel, beda jtellaq bih u Let's Go Blue ma tilifx tellieqa. Spiċċajt nagħmel dat tip ta' sport kif tgħidhaw beda jsir l-ewwel kuntatti ma' persuni bi bżonnijiet speċjali. Niftakar kien il-miliet ta' sena minnhom u rajt grupp ta' persuni b'diżabilità u kont jien stess li offrejtilhom biex nibdew ċertu programmi. Let's Go Blue u biss l-ewwel wieħed f'dak l-lum u razzett mimli b'madwar 30 żiemel li fil-maġġoranza assoluta tagħhom inġabru għaliex kienu maħqura, abbandonati jew morda. Tara mirakli jsiru, ġifieri li taħdem ma' tfal bi bżonnijiet speċjali mhux nitħaddel biss fiżikament. Li inti terġa' tibnilhom fiduċja, li l-annimali jerġgħu jibnulhom fiduċja. U llum il-ġurnata tarahom min ġifieri pereżempju min iżżewweġ min għandu baby ġifieri li inti meta jiġu għandek dan ma jkunu kważi ħadd. Iż-żwiemel huma miżmuma b'tantozza anke dawk li huma morda. Dan iż-żiemel għandu allerġija imma s-sidien tar-razzett kuntenti jonfqu mijiet fi żjud biex jikkurawh l-aqwa li ma jbatix. Dan iż-żiemel meta nġib fir-razzett kisser kullimkien ma kienx imdorri fil-miftuħ għaliex ħajtu għexa marbut b'katina illi bil-kemm kienet tħallih iniżżer rasu biex jikollu jixrob. Illum inbidel totalment, b'tant imħabba u dedikazzjoni. Dan iż-żiemel kannella u għaliex jaħ wieħed fir-razzett għandu 35 sena, ferm iżjed mill-età medja ta' żwiemel illi ta' ftit aktar minn 20 sena. Saħansitra l-klieb li jinżammu fir-razzett kienu abbandonati l-istess bħal din il-moża illi ntrebħet fira imma min rebaħħa ma kienx jaf se jaqbad jagħmel biha. Matul il-ġurnata tas-Sibt fl-istudju tat-tatuist Guy Lee saret attività illi matula nġabru donazzjonijiet tal-inizjattiva ta' Victor mhux biss biex jibni stalel żwiemel kif għandu l-permess jagħmel imma wkoll biex isostni l-ispejjeż ta' kuljum. Tkellimna ma' Guy Lee li jgħid li din l-inizjattiva qed jagħmilha għaliex jemmen li tgħinu wkoll isir bniedem aħjar. I felt connected to him in such a way and the animals on the farm that I realised that I wasn't separate from not only him but from most things that are living. So therefore sort of in turn by me helping him I'm actually helping myself because we're connected, and that was quite an eye-opener to myself and my life, and it's changed quite a few things for how I'm choosing to live now. Matul is-sena kollha, Dreams of Horses jilqgħu lil persuni li b'mod volontarju jixtiequ jgħinu fil-ħidma li ssir fir-razzett, kif ukoll donazzjonijiet li jistgħu jgħinu lil Victor u lil familtu biex jibnu l-istalel tant bżonjużi. Ir-razzett ikun miftuħ kuljum anke għall-viżitaturi.